Ġiet milquwa l-aħbar li art agrikola daqs 18 grounds tal-futbol f'Bulebel ġiet salvata. Il-President tal-Aqda Bdiewa Attivi Malcolm Borġ u l-President ta' Wirt iż-Żejtun il-Perejt Ruben Abela ikkummentaw dwar dan fil-ħarġa tal-Kulħadd tal-Ħadd. Borġ qal mal-kulħadd li d-din hija aħbar pożittiva ħafna. Tenna li tissalvagwardja dak ir-raba kollu milli impena id-deċiżjoni li turi s-sors tal-ikel tal-pajjiż u l-pajsaġġ rurali ta' pajjiżna qed ikunu ta' priorità. Malcolm Borġ qal ukoll li r-raba li niklu minnu irridu nipproteġuh b'daqskemm għandna saħħa qabel ikun tard wisq. Sostna li Alla jibqa' jkun hemm aktar deċiżjonijiet aqlin bħal dawn. Minnaħa tiegħu il-Perejt Ruben Abela f'isem Wirt iż-Żejtun qal li l-Aqda kienet strumentali biex ħolqot kuxjenza dwar l-importanza din l-art kemm għall-valur agrikolu u anke għall-valur soċjo-kulturali. Intqal li dan wassal biex il-pjanijiet li kellha l-Indis li teżdendi l-iżvilupp industrijali ġew imwaffqa. Spjega li l-Aqda wkoll ippreżentat proposti sabiex numru ta' siti ta' valur kulturali fosthom binjiet li nbnew mill-Gran Perellox, sit li fuqu kien hemm knisja medjevali u diversi siti arkeoloġiċi li jinsabu f'din iż-żona jiġu formalment skedati. L-Aqda irringrazzjat lil kull min ħadem sabiex sar dan il-pass importanti. Din l-art ġiet salvata permezz ta' ftehim bejn Indis u l-Awtorità tal-Artijiet din tal-aħħar se tamministra din l-art. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm il-Ministri Stefan Zrinzo Azzopardi u Silvio Xkembri. Il-Gazzetta kulħadd irrapportat kif kienet deċiżjoni ta' Gvern Nazzjonalista fl-2009 li permezz ta' avviż legali qabad u estenda il-qasam industrijali ta' Bulebel. Dan il-ftehim seħħ wara li Gvern Laburista sema il-karba ta' bosta bdiewa li jaħdmu ir-raba tal-inħawi.